Tajb il-ħati għadda bdejna nitkellmu ftit fuq l-assigurazzjoni tas-salvazzjoni li l-Kristjan jista' jasal biex ikun ċert illi wara mewtu se jkun milquh fil-ġenna. Hija verità prezzjuża ħafna għal min esperjenzja. Però nibdew billi ngħidu li hemm nies illi għandhom assigurazzjoni, però x'jiġu biex jisarfuha isibu li m'għandhom xejn. Dan il-qerq spiritwali rridu noqogħdu ħafna u ħafna attenti għalih, għaliex ix-xitan bil-brikkunaġġ tiegħu kapaċi jagħtina dik it-tama li prattikament tkun tama falsa. Pereżempju, jekk għandek xi ħadd li trabba fi knisja evanġelika minn twelidu u tandera jmur il-knisja u jgħaddi mill-mozzjonijiet tas-soltu, illi mingħajr konverżjoni ġenwina dana bħalma jisma' jista' wkoll jassumi li huwa wkoll Kristjan, jiġrilu bħal dak l-eżempju li nħobbu nsemmuh, il-fatt li torqod fil-garaxx ma jfissirx issir karozza. U ċertu nies tant huma familjari mal-Kristjaneżmu, però qatt ma għamlu qatt ma ġenwinament dawru lejn Kristu ħadnuh bħala l-uniku salvatur tagħhom. U qed iżommuh bħala il-sit illi jiddettalhom u jrieġi l-ħajja tagħhom. Dik hija assigurazzjoni falsa. Aktar gravi minn hekk hija dik l-assigurazzjoni li tiġi meta wieħed qed jafda fih innifsu. Ġibilkom l-istampa ta' dak il-Fariżew li mar fit-tempju beda jiftaħar quddiem Alla fit-talb tiegħu illi jsum darbtejn fil-ġimgħa u jagħti l-għexur minn kull ma idaħħal u minix bħal tal-pubblikan. U Ġesu jgħidilna dak ir-raġel li kien qed jafda fih innifsu fit-tieba tiegħu niżel id-dar kien ikkundannat u baqa' kundannat. Mbagħad hemm ukoll assigurazzjoni falsa tiġi mill-preżunzjoni. Bniedem kapaċi jkun preżuntus u jikklejmja bħala tiegħu li għandu xi ħaġa meta fil-fatt m'għandux. Darb'oħra dina tiġri fil-ħajja spiritwali, il-bniedem sempliċement jgħid jikklejmja li mhux biss huwa salvat imma wkoll jaf li huwa salvat, però fir-realtà dan jkun preżuntus għaliex ma jkunx qiegħed jibni ħajtu fuq il-blata soda li hija Sidna Ġesu Kristu. Ħafna ħjar minn dak tip ta' nies huma dak is-sempliċi Kristjan illi għandu ċertu biża', għandu ċertu inkwiet fih innifsu u jibża li mhux salvat. Fir-realtà huwa salvat. Però għadu pjuttost tarbija fil-fidi, għadu ma sabx saqajh ħanejdu hekk, għadu ma jafx x'inhu. Dal-Kristjan il-Bibbja tgħidilna illi kapaċi eventwalment jasal biex ikun assigurat. Jasal għal ċerta sigurtà, ċertezza fih innifsu illi jinsab paċi mal-Alla. U allura wara mewtu iva se jiret il-glorja eterna. Qegħdin ngħidu hawnhekk illi mela Kristjan tista' tkun Kristjan, però ma tkunx ċert mis-salvazzjoni tiegħek. Hemm Kristjani huma ċerti u hekk għandu jkun, għandek tkun ċert. Però hemm Kristjani li għadhom forsi fil-bidu tal-pellegrinaġġ tagħhom, għadhom mhumiex malma biżżejjed u allura għadhom pjuttost ansjużi, pjuttost dubjużi u mhux salvati. Qegħdin jafdaw fi Kristu. Attwalment għandhom il-maħfra minn Alla, però għadhom mhumiex konxi tal-wirt illi huma daħlu fih. Ġifieri nagħmlu din distinzjoni importanti li nagħmluha. Il-fidi u l-assigurazzjoni tal-fidi huma żewġ affarijiet differenti. Tista' tkun temmen ġenwinament u għandek il-maħfra, imma aħjar minn hekk temmen u tkun ċert li għandek il-maħfra. M'għandniex għalfejn inħarsu bl-ikraħ jew nikkundannaw il dawk il-Kristjani li onestament jgħidulna jiena nemmen l-Evanġelu. Però għaddi minix perswas li jekk immut. Ovvjament, hemm lok għal aktar tagħlim, hemm lok biex dawna iniżlu l-eru tagħhom,
f'Sidna Ġesu u jarfu l-sigurtà vera tagħhom. Ġifieri l-assigurazzjoni li inti tkun ċert mhijiex esperjenza awtomatika li tiġik mal-mument tal-konverżjoni. Tista' tkun ikkonvertejt verament, tajjeb, però ma tkunx għadek taf fiex tinsab. Alright? Mhijiex esperjenza awtomatika u lanqas inevitabbli. Ġifieri tfaqqas subajk u appena inti titwiegħed mill-ġdid, allura inti ċert fik innifsek. Ħudu tarbija ta' 4 ijiem u raġel adult ta' 40 sena. It-tnejn huma bnedmin, it-tnejn huma ħajjin qablu, ċertament. Però x'differenza bejniethom? Tarbija ma qasbis taf li jagħtejx, qasbis taf li teżisti. Kull ma taf tieħu nnifs u tħammeġ il-ħarqa u tixrob. Ment ir-raġel adult jaf ħafna. Jaf x'ismu, jaf l-identità tiegħu, jaf minnu, eċetera, eċetera. Tista' ssib dawn iż-żewġ tipi ta' Kristjani u Ġwanni fl-ittra tiegħu jarafhom. Jindirizza dak li għadhom tfal, dak li huma ġuvnotti, dak li huma irġiel, missirijiet. Hemm gradi differenti ta' maturità fl-esperjenza Kristjana. Tajjeb, u allura bħala fidil ġenwin, ġifi tista' tkun onestament Kristjan. U jkollok mnejn tistenna fit-tul qabel ma Alla jogħġbu li jagħtik din l-assigurazzjoni li inti tiegħu u tiegħek. Kollok bżonn tistenna u anke tissielet ma' diffikultajiet, ma' ostakli, qabel ma jkollok sem minn din il-barka speċjali illi l-Bibja tkellimna dwarha. Anke f'Iżajija, kapitlu 50, vers 10 jgħidilna min fostkom jibża mill-mulej li jisma' mill-leħen il-qaddej tiegħu li jimxi fid-dlam u m'għandux dawl. Qed jitkellem dwar fidili vera. U qed jgħid li m'għandhomx dawl, anzi qed jimxu fid-dlam. Aw Kristjani li huma hekk. Jonqoshom dawl għadhom mhumiex gawd glena tas-salvazzjoni. Fatt jagħtina l-rimedju għaw jgħidilna ħajafda fisem il-mulej u jistrieħ fuq Alla tiegħu. Meta l-fidi li bija niddependu għal kollox, inserħu t-tama kollha tagħna fuq Ġesu Kristu, l-alfa u l-omega tal-fidi kollha tagħna. Però il-Bibja tlaqqana ma' nies twajba, nies reverenti, nies li l-Alla jħobbuh u xorta waħda kienu fid-dlam, xorta waħda kellhom dik l-esperjenza li kważi jgħidu Alla telaqni, Alla insieni. Naħseb li żjed għandna Salm 88 jiena sejħlu is-Salm l-iswed. Għaliex miktub jibda biex jgħid omolej Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Ġifieri diġà għandek indikazzjoni li dan huwa fidil ġenwin. Omolej Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Jien it-tniet lejl u nar quddiemek. Ħadd tasal quddiemek it-talba tiegħi. Mejjel widintek għall-għajta tiegħi. Kompli taqra s-Salm u tinduna li dan ir-raġel qisu s-sema huwa bieb imbarrat. Jaf jagħmel iżommu bħala Alla tiegħu, Alla tas-salvazzjoni tiegħu u frattant jgħid jiena mitluq fost il-mejtin bħal maqtulin minn duda fil-qabar li jint fihom ma tiftakarx iżjed u li huma maqtuwejn minn taħt idejk. Int qedni fl-aktar ħofra profonda, fid-dlam, fl-abissi. Il-ħadab tiegħek qiegħed tqil fuqi, int tfajt fuqi, l-imwieġ kollha tiegħek. X'esperjenza kera. Tista' tkun Kristjan u tgħaddi minn din l-esperjenza isek qiegħed f'mina sewda u waqqas biss qed tara, taf li hemm id-dawl, waqqas biss qed tara id-dawl in-naħa l-oħra. Nistgħu nsemmu wkoll Psalm 77, nispera li l-ktieb tas-Salmi huwa ktieb li dduru għalih regolarment għaliex huma hija l-esperjenza varjata tagħna bħala awli Alla. Psalm 77 vers 4 jgħid: Int iżżomm għajnejja miftuħin, jien hekk imħawwad li ma nistax nitkellem. Naħseb fil-jiem moddija snin
li l-om ħafna li għaddew, niftakar fil-għana tiegħi ta' bil-lejl, nitkellem f'qalbi u l-ispiritu tiegħi jixtar bir-reqqa. Qed jiftakar fis-snin moddija meta kien ferħan, kien ġubilanti, kien jiċċelebra l-imħabba talla u l-ħnina talla u l-fedeltà talla. Kien qed jgħix fil-kampanja għal-għajn ix-xemx, ferħan. Għaw kif ikompli però. Se jarmina għal dejjem sidna, mhux se jibqa' jurina mħabtu. Ma issa qiegħed fil-qiegħ. U Kristjan illum il-ġurnata l-istess bħal dawn il-missirietna fil-fidi jista' ikun fil-qiegħ u jkun hemm bżonn li jitla mill-qiegħ sabiex igawdi id-dawl tal-Alla, l-assigurazzjoni li jinsab fil-favur ma' Alla. Ħassasu mistoqsija għaliex tista' tħossok li m'intix ċert. X'huma dak il-kawżi, x'huma dawk il-raġunijiet il-għala Kristjani differenti forsi ma jaslux biex jgħidu onestament. Jiena salvat, jiena ċert mis-salvazzjoni tiegħi u naf li Alla jilqani għandu jilqan fih dan wara mewti. X'inhuma r-raġunijiet? Hemm ħafna. L-ewwel waħda meta titraskura il-mezzi tal-grazzja. Meta inti Alla tak mezzi biex inti tissaħħaħ spiritwalment u titraskura. Mela x'huma l-mezzi tal-grazzja? Prinċipalment 4. Għandek l-ewwel qabel kollox il-qari u l-meditazzjoni tal-Iskrittura, li inti bħala Kristjan inti messek tkun mixħud kuljum sabiex terda mill-benna mill-ikel tal-Iskrittura biex qalbek tissaħħaħ. Qari tal-Iskrittura mal-qari tal-Iskrittura it-talb ta' kuljum li inti tfittex il-komunjoni ma' Alla privatament, pubblikament ma' fil-kamra privata tiegħek li inti qed tikkomunika ma' Alla tiegħek. Tajjeb? Ix-xirka ta' bell-aħwa hija importanti wkoll biex aħna nissudaw fil-fidi tagħna li aħna niġu Pawl jgħidilna pereżempju li l-għoli u l-font, il-wisa u t-tul tal-maħabba talla nifhmuh mal-qaddisin kollha. Fil-ġemgħa tal-fidili Alla jurina lil nifsu b'mod speċjali. U wkoll l-ikla tal-mulej. L-ordinanzi li Alla tagħna, partikolarment l-ikla tal-mulej li aħna niċċelebraw pratikament kull nhar ta' Ħadd, Ġesu tajna biex aħna nkunu sostnuti fil-fidi. B'mod tanġibli, b'mod li naraw, b'mod li ntomuh, qegħdin nirċievu kull darba ċertifikazzjoni minn għand Alla illi hu jħobbna. Illi hu laqana mal-mejda tiegħu. Illi hu ħafrinna. Meta titraskura tal-mezz tal-grazzja, ovvjament ħatibqa' tarbija ma taf xejn, u allura ovvjament ma tasalx biex tgħidlek illi hija ċerta mis-salvazzjoni tagħha. Għaliex tħossok m'intix ċert? Għax ma tafx il-kontenut tal-Bibja. Qatt tkellimtu ma' xi ħadd pereżempju u provajtu tgħidulu Alla ma jrid statwi. Tajjeb? U dejjem ma l-istatwi tajbin għax tista' tħares lejhom, tista' tmur qudiemhom, tista' l-injoranti ma jafx jaqra jitgħallem minnhom u jġiblek ħafna argumenti u inti tgħid. Imma għaliex qiegħed jirraġunek, kieku jaf l-Iskrittura dan ma jirraġunax hekk. Għaliex l-Iskrittura biex ma nsemmu xejn la tagħmel ebda xbija minn quxa. Taħwex fis-sema flat la taħt la tmix qudiemhom ma tqimhomx, dak għandu jkun biżżejjed. Imma dan raġel li qed titkellem miegħu qed jifrustrak. Qed iġiblek ħafna argumenti vojta. Sempliċement għajdulha għax ma jafx l-Iskrittura. U l-istess ħaġa dwar l-assigurezza tal-fidi. Kristjan jibqa' mhuwiex ċert il għaliex ma jafx xem fl-Iskrittura l-wedi talla, il-wedi ċerti talla li jisibu l-iva u l-amment tagħhom fi Kristu Ġesu, huma wedi infallibbli. Għadu ma tgħallimx iħaddanhom, jieqaf fuqhom fis-sod. Għaliex ma tħossokx ċert? Raġuni oħra hija talb żmerġ tagħna. Għad irridu nitolbu kif imiss, nitolbu skont il-volontà talla, nitalmu fuq dak il-mudell li tagħna Sidna Ġesu missierna. Ħafna talb ta' ħafna Kristjan huwa talb puerili, talb fjak, talb illi Alla ma jisimgħux għax pratikament mhux talb.
U allura il-ruħ ta' dak il-Kristjan tibqa' nixfa, tibqa' midbiela. Ma tħossokx ċert, ovvjament minħabba d-dubju. X'inhu d-dubju? Id-dubju jiena niddeskrivih bħal dik is-susa li għandek fl-għamara tiegħek. Susa hija xi ħaġa ċkejkna ħafna, taħdem mingħajr ħoss u tarraqlek l-għamara. Vera, u d-dubju, meta inti qed tħaddan id-dubju, meta inti qed taraf l-Iskrittura u m'intix tilqa' x-xhieda ta' Alla, għadna nismajnija jekk aħna nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin. Tiftaħ il-radio, tisma' l-aħbarijiet u ġara New York u hekk, inti tajt hekk ġara, nilqgħu x-xhieda tal-bnedmin. Mela kemm aktar għandna nilqgħu x-xhieda ta' Alla. U x'inhi x-xhieda ta' Alla? Ix-xhieda ta' Alla hija min għandu liben għandu l-ħajja. Min m'għandux liben ta' Alla m'għandux il-ħajja. Ktieb dalilkom li temnu fl-isem tal-liben ta' Alla biex tkunu tafu li għandkom il-ħajja ta' dejjem. U allura meta nħallu id-dubju biex ma iħallinix nilqgħu dik ix-xhieda ta' Alla, Alla nkunu qegħdin noħolġuh ta' kittieb u nkunu qegħdin inċaħdu lil nafusna minn din il-barka tremenda. Għalfejn ħafna Kristjani ma jħossuhomx ċerti għax iċedu faċilment tat-tentazzjoni. Għadhom iċedu, għadhom ma tgħallmux kif jaqtaw idejhom il-lemenija u jarmu għal-bot minnhom jekk hija kawża ta' dnub għalihom, għadhom ma tgħallmux kif jaqlaw għajnihom il-lemenija u jarmu għal-bot minnhom jekk hija kawża ta' dnub għalihom. Għadhom id-dnub jinnamraw miegħu bħalli kieku mhux xejn. U allura meta jaraw l-nfushom jaraw il-ħajja fjakka, spiritualment fjakka tagħhom, għandhom raġun ma jkunux ċerti mill-salvazzjoni tagħhom. Meta wieħed joss id-dnub fih, meta jaf li huwa sa miġġieled qataħħa minn mad-dnub. Id-dnub ma jiddominax aktar fuqhom għax m'intomx taħt il-liġi. Ovvjament li jibqa' mhuwiex ċert bis-salvazzjoni tiegħu. Però tista' ma tkunx ċert ukoll minħabba tagħlim żbaljat. Hu Kristjan. Tajjeb illi ingħaqad ma' knisja fejn knisja Arminjana illi allura dawna jgħidu jgħallmu li tista' ssir Kristjani ma jekk tagħmilx dnub gravi Alla jkaċċik il-barra mis-saltna tiegħu u ma timdem jerġa' jdallek. Imma mbagħad jekk terġa' tisbalja jerġa' jkaċċik il-barra. Revolving door, u allura qgħod attent għax jekk inti f'mewtek tispiċċa il-bib li qed tispiċċa barra tibqa' barra. Din l-idea li s-salvazzjoni tiddependi minna minn dak li nagħmlu aħna. Daw tagħlim żbaljat. Tagħlim żbaljat li ovvjament qed iċaħdek mill-barka ta' Alla. Ukoll l-aħħar ħaġa id-batija. Id-batija Kristjan illi Alla jibgħatlu d-batija, Alla jibgħatlu d-batija, naf x'in ngħid, dabad ma wieħed Kristjan. U għaliex ix-xitan kelb biex darbtejn għamil. U għatlu ma taf min hemm fuq ix-xitan. Min hemm fuq ix-xitan? Alla. U meta x-xitan mar jakkuża lil Ġob u għallu żgur li jservik Ġob. Ġob għandu tajtu kollox. U Alla taħ il-permess lil Sam. Ma setax jagħmel aktar milli taħ Alla il-permess. Ħana ġiet meta Alla jibgħat id-batija, jekk aħna ma nilqawiex mill-lit providenzjali tiegħu. Illi Alla jrid jumiljana bija, jrid jgħallimna, jrid nħadmu l-paċenzja li għal virtu mill-isbaħ. Jekk aħna nirribellaw kontra dik it-batija, ovvjament allura tibda tiddubita t-tjubija ta' Alla, tibda tiddubita fejn hu Alla. Dama kollha raġunijiet għala wieħed jista' jibqa' mhuwiex ċert mis-salvazzjoni tiegħu. Madankollu, l-Ispiritu Santu illi Ġesu tawulna biex ikun il-paraklitu, il-comforter, dak illi ifarraġna, dak illi iweżinna matul it-triq sabiex ma nintelqux, ma nabbandunawx kollox, dak illi huwa s-sosten tagħna matul il-pellegrinaġġ tagħna. L-Ispiritu Santu kull ma jmur jgħalmek u jagħtik il-kapaċità biex issir taf Alla xtak minn issa b'xejn. Xtara b'xejn. L-Ispiritu Santu, waħda mill-ministeri kbar tiegħu hija li jgħallem il-luli Alla x'inhuwa l-wirt tagħhom. Liema barkiet Alla tagħna minn issa stess.
L-ewwel Korintin 2, vers 9. Ħalmu miktub il-ħwejjeġ li ma rax, il-widna ma semax, u li ma daħalx f'qalb il-bniedem, xħejja Alla dak li jħobbuh, Alla diġà rjomna bl-Ispiritu tiegħu. Ma kif irjomna? Bil-kelma tiegħu. L-Ispiritu Santu kellimna. Hemm bżonn ikollok widnejn li jisimgħu. Min għandu widnejn biex jisma' ħajisma'. Ikompli jgħidilna hawnhekk illi aħna ma rċivejniex l-Ispiritu tad-dinja, iżda rċivejna l-Ispiritu li huwa mingħand Alla biex narfu l-ħwejjeġ mogħtija lilna b'xejn minn Alla. U l-assigurazzjoni, ġewwa li inti tkun perswas fik innifsek. Illi Alla u Alla ta' kelmtu, Alla tal-patt. Iva, Alla jasal biex jagħtik dik l-assigurazzjoni. Illi r-rabta ta' bejnietkom permezz ta' Ġesu, il-medjatur, ma tinkisirx. Ma tinkisirx. Dabba niftakar kont qed nkellem Assis u għatlu Pawlu jgħid li jiena żgur li l-mewt, l-ħajja, l-prinċipati xejn ma jista' jfridna minħabba tal-Alla fi Kristus. Għalli ma daka Pawlu għax kien Pawlu. Dak kien każ speċjali, Alla taħ rivelazzjoni straordinarja. Tajjeb, però jekk taqra eżattament x'jgħid Pawlu. Qed jiena perswas li xejn ma jista' jifridna l-uliet Alla kollha ġifieri, u allura bħalma qal Pawlu, faċilment nista' ngħid jiena għax dik il-verità tagħna. Mhux biss il-Pawlu, Pawlu kien ċert, ma mhux biss Pawlu għandu jkun ċert. Dawn ma l-affarijiet mogħtija b'xejn li jiena minna b'xejn. Mingħajr kontribuzzjoni, mingħajr mertu, mingħajr parteċipazzjoni tagħna, Alla għamilna sinjuri bil-grazzja tiegħu permezz ta' Kristu Ġesu. U allura, iva, mingħajr rivelazzjoni straordinarja, m'hemmx għalfejn Alla jkellmek f'xi ħolma, m'hemmx għalfejn Alla jagħtik xi esperjenza tremenda illi tajtu issa, le. Uża l-mezzi ordinarji tal-grazzja, speċjalment l-Iskrittura. Ħobba l-Iskrittura. Ara x'fiha. Għax hemmhekk tara u tifhem u tħaddan għal kien nifsek il-barkit tagħna. Partikolarment li tasal biex tgħid jiena ċert. Jiena ċert, mhux għax jintaj fejn nifsi, imma ċert il għaliex Kristu huwa l-garanti tiegħi illi ma jfallix. U allura meta Kristjan iħabbrek, ġifieri b'mod attiv jixtieqa dil-barka minn għand Alla. Ġesu jgħid, jekk intom li intom nies ħżiena tafu tagħtu qotjiet tajba lil ulidkom, kemm aktar missierkom f'tasmawiet jagħti l-Ispiritu Santu. Jew jagħti ħwejjeġ tajba, jgħid Vanġelu ieħor. Jagħti ħwejjeġ tajba dawk li jitolbuh. Trida din l-assigurazzjoni, tixtieqa aktar minn kollox. Itlobilu lil Alla. ħadkun qalbek attirata l-Iskrittu biex tara kif u x'fatta. Tista' tiksibha. Bħala riżultat meta aħna naslu għal dik iċ-ċertezza tas-salvazzjoni tagħna. Il-riżultati huma tremendi. Tagħmel differenza kbira fl-esperjenza Kristjana. Meta wieħed jaf fiex jinsab u jaf x'inhu t-tmiem, x'inhi d-destinazzjoni tiegħu. U li ieħor li għadu qisu qed jivvjaġġa f'xi labirint, f'xi maze illi ma jafx fejn jispiċċa. Kristjan li huwa ċert, qalbu titwessa għal Alla. Ma jibqax dak il-tip ta' Kristjan illi sempliċement qed jaqdi d-dover tiegħu. Imma aktarx iqis id-dover tiegħu bħala privileġġi li Alla tagħh. U t-tlellix tad-dinja jismaħ bħala skart, bħala żibel li ma rridx jaf bih għaliex għax dera jfittex l-ewwel is-salta tal-Alla, l-ġustizzja tiegħu. Qalbu titwessa f'sliem, fil-ferħ, Pawlu jgħidilna l-salta tal-Alla mhix ikellu xorb. Mhix affarijiet dettalji ta' dil-ħajja li għaddu.
imija ġustizzja, fer, slim fl-Ispiritu Santu. Il-Kristjan jaraf fi x'inhu. Jintebaħ illi jinsab fis-saltna talla. Ġesu għas-sultan tiegħu. Is-sultan tiegħu kapaċi jipproteġih, kapaċi jħarsu sa tmiem. U dak li qed jitlob għalih fuq l-imnija tal-missier biex iwaslu fil-tmiem mixtieq tiegħu. Aktar minn hekk, Kristjan li huwa ċert bis-salvazzjoni tiegħu jesprimi l-imħabba tiegħu li Alla. L-imħabba tiegħu li Alla, l-imħabba tiegħu lejn il-proxmu. Għaliex? Għax issa jaf illi hu l-aktar sinjur li hawn fid-dinja. L-aktar sinjur. Huwa ta' bilħaq imbierek. Huwa ta' bilħaq meta jaf li ismu huwa miktub fi ktib tal-ħajja. Meta jara l-evidenza tal-fidi fih. Iva, jiddela aktar, jiddedika ħajtu aktar għas-servizz ta' Kristu. Il-gratitudni tiegħu, ir-radd il-ħajr tiegħu, mhux sempliċement jibqa' formali f'xi talba nofs talba li jgħid kważi bl-amment. Immissa li jaf li huwa ċert il-gratitudni tiegħu ssir xi ħaġa tremendu. Alla jridna nkunu grati. Għaliex mill-gratitudni meta inti qiegħed tferrek innifsek għal Alla. Alla bierka b'kull barka spiritwal fin kien ta' smawiet. Inti ħad irrispondi għal dik il-ġenerożità tiegħu. Salm 119 vers 32 jgħid jiena niġri fit-triq tal-komandamenti tiegħek għax int qawwejt qalbi. Għalfejn dan huwa t-tip ta' Kristjan illi jiġri fit-triq tal-komandamenti. Mhux il-komandamenti la huma xkiel, la huma tfixkil, huma l-pjaċir tiegħu, huma l-gost tiegħu, kif jgħid Ġwan il-komandamenti tiegħu mhumiex tqal, mhumiex peżanti. Nagħmluhom għaliex qed nirrispondu għall-imħabba tremenda, l-imħabba infallibbli tal-Alla lejna. Jiena niġri fit-triq tal-komandamenti tiegħek għax int qawwejt l-qalbi u Alla jqawwijna l-qalb billi jurina fiex ninsabu. Billi jurina l-identità vera tagħna li aħna ċittadini ta' smawiet. Pawlu anzi jgħid m'għaddix aktar barranin u orba minn nies ta' istess belt mal-qaddisin u tad-dar ta' Alla. Minn issa stess. Efesin 2 vers 20. Das-salmu kompli jgħid, ruħi tinfena bix-xewqa tas-salvazzjoni tiegħek. Iżda jien nittama f'kelmtek. Meta wieħed poġġa t-tama kollha tiegħu fil-kelma tal-Alla u qed jara bil-miktub bl-isfel fuq l-abjad illi Alla u Alla tal-patt, Alla li jsejħilna id-doni tiegħu ma jittieħdux lura u allura iva kapaċi jkun ċert mill-qagħda tiegħu quddiem Alla. Aktar minn hekk, Kristjan ċert issibu li għandu inkoraġġiment ma jaqax fil-ġemp, ma jitwarrabx imma għandu dik il-qawwa, dik l-għena sabiex iwettaq id-dover tal-obbedjenza. Jew pjaċir jagħmel ir-rieda tal-Alla. Ir-rieda tal-Alla, il-liġi tal-Alla hija f'qalbu. Jifhem l-Evanġelju fis-sens kif spjegah l-Apostlu Pawlu fil-littra lil Titu, kapitlu 2 vers 11. Fejn jgħidilna li l-grazzja tal-Alla ġib is-salvazzjoni deret il-bnedmin kollha u għalmitna niġħdu l-ħażen u x-xewqata tad-dinja biex ngħixu bil-qies, bil-ġustizzja, bit-tjieba f'din id-dinja. Nistennew dik it-tama mbierka. Hawn il-Kristjan assigurat illi fil-waqt li qed jaqdi lil Alla mingħajr biża' il-jiem kollha ta' ħajtu sakemm jogħġbu Alla sew qed nistennew dik it-tama mbierka. Min dak li tkellimna lil ħadd li għadda. It-tama li tjatina Alla tiftakru ngħidilkom hija infallibbli. Ma trexniex. Ma tiddiżappuntanix. Hija tama msejsa fuq il-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Bħalma Ġesu welu nnifsu favur tagħna, r-right tajb jagħti ħajtu għan-naċ tiegħu biex jiġborhom għandi naċ oħra li mhumiex minn din merħla. Huma wkoll jeħtieġ jisimgħu biex ikun hemm merħla waħda u raj wieħed. Jien wieħed mill-merħla tiegħu. Ġesu kapaċi, xtrani għal innifsu, kapaċi wkoll iżomni. U allura nistennew dik it-tama mbierka, der glorjuża tal-Alla l-kbir, is-Salvatur tagħna, Sidna Ġesu Kristu li tallu nnifsu għalina biex jifdina minn kull ħażen. Qed ma tagħmel xejn, x'inhu jifdina. Ġesu xtrana lih innifsu mill-ħażen, mill-inikwità, mill-korruzzjoni ta' id-dinja.
Din hija l-ċertezza illi l-Evanġelju joffrilna. U allura il-Bibja qatt ma tina l-iċken ċans li narraġunaw illi jekk aħna assigurati hemm ċans li nirlaxkaw. Al kontrarju, min huwa assigurat u jaf li mhix l-ensjon ten fuq, jaf x'inha d-destinazzjoni tiegħu. L-affarijiet ta' dil-ħajja għalih jaf li dak jgħaddu, jaf li dawk huma passireni li kapaċi jiżvijawk u jwaħħal ħastu fuq Ġesu. Rumani 6 vers 1 Pawlu għanqad il-mistoqsija u jgħid x'ngħidu mela nibqgħu fid-dnub biex toqtor il-grazzja? Alla ħares. Ebda Kristjan f'sensieħ ma jasal biex jgħid. Alla ħafirli. Alla tantu għat-twajjeb miegħi li ħafirli kollox, qed jagħtini ċ-ċertezza u allura nista' mmur nkun immorali jew nikdeb jew nisraq jew tal-affarijiet kollha. Le. Għal-kuntra Pawlu jgħid alla ħares. Kif nistgħu aħna li mitna d-dnub nibqgħu ngħixu fih iżjed? Il-Kristjan bil-magħmudija Alla urih li huwa mitfun ma' Kristu sabiex ikun imqajja ma' ħajja ġdida. Pawlu jagħti raġuni kontra raġun fejn qabel. Użajna l-membri ta' ġisimna għall-inikwità għall-ħażen, issa nużaw dak l-istess membri ta' ġisimna bħala strumenti ta' ġustizzja biex bihom inservu lill-Alla. Din hija l-vija tal-Kristjan normali ħansejħlu hekk. Kristjan għandu jkun assigurat, pero jista' jkun, simgħu tajjeb l-ħwa, jista' jkun dik l-assigurazzjoni li darba kellu jista' jkun tiddajjef jew anke jitlifa. Ma mhix qed ngħid jitlef is-salvazzjoni tiegħu. Salvazzjoni tiegħu hija sikura fi Kristu. Ma jista' jitlef iċ-ċertezza personali li darba kellu. U jaf li darba kellu, pero issa m'għandux. Tista' tkun sospiża, tista' tkun imnaqsa. Għaliex? Għal darba naraw ċertu raġunijiet. Għala Kristjan li darba gawda il-ċertezza ta' salvazzjoni, tafu il-ħajja Kristjana tafi kollha l-inżul u t-tlajja tagħha. L-esperjenzi diversi tagħha. U l-ewwel ħaseb jiena raġuni hija meta wieħed jitraskura milli jippreserva milli jżomm bħala għażiża għalih din iċ-ċertezza. Meta inti xi ħaġa titraskura, tajjeb il-ħaġa tispiċċa. Nidħol fid-dartom millum il-ġurnata fejn qabel kienu jgħixu 10 min-nies, tajjeb u dar attiva u missier dejjem ikaħħal u jbajjat u jillapazza u tiżomma fi stat diċenti. Illum nidħol fid-dartom mivojta, is-soqfa qed joqtru, iż-żebata mal-ħajt kollu mqaxxar, għaliex? Hija dar traskurata. Dar traskurata, karozza traskurata, traskura l-karozza u mill-ewwel turik, mhux forsi mhux mill-ewwel. Imma eventwalment se turik illi m'intix qed tistmani kif suppost tistmani. U l-istess ħaġa ċertezza, il-barka li jekk aħna nittraskurawha, ovvjament, nistgħu nitilfuha u jkun għajb għalina nfusna jekk nitilfu din il-ċertezza. Nistgħu nitilfuha wkoll jekk aħna naqgħu f'xi dnub qawwi. Ħanidu l-każ ta' David, David raġel għal-balla illi darba għajnejh ġrew bih u wasal biex minn sempliċi xra minn fuq il-bejt tiegħu spiċċa biex għamel omiċidju, gideb u għamel adulterju. Esperjenza ta' niket, esperjenza illi Alla rrekordja it-talba tal-indiema ta' David, ir-rekordja għal bħala twissija għalina. David jgħid
Semma li l-ferħu lejna biex l-adam li jinti sħat, li jinti affiċt, jitenna, aħbi wiċċek minn dnubit u ħassar il-ħażin kollu tiegħi. L-istess David, illi kitab Psalm 23. Il-mulew għarraj tiegħi xejn ma jonqosni, midni f'merati ħadru, den ix-xjat tal-ilma joħodni, l-ħatar tiegħu iwennisni, mejda tejja li qoddim l-edewa tiegħi, rasi tidlik li bil-ferħ. Tassew it-tjieba u l-ħnina jiġu wara il-jiem kollha kellu ċertezza, kellu l-assigurazzjoni David. Tassew it-tjieba u l-ħnina jiġu wara il-jiem kollha ta' ħajti. U jien nagħmel f'dan mulej għal dejjem. Kellu ċertezza. Hawnhekk tilifa ċertezza. Tilifa. U għalhekk il-Alla tiegħi uħloq fiha qalb safi u Alla ġeddet fiha spiritu qawwi twarrabniex ma' quddiem wiċċek. Tneħħix l-ispiritu qaddis tiegħek minni. Saħansitra beża illi Alla jirtira l-ispiritu tiegħu minnu. U bir-raġun. Għaliex? Għax Alla ma jaħmilx id-dnub. David għamel id-dnub u allura David ħassu maqtuħ minn Alla. Mela, jekk inti titraskura, jekk inti taqa' f'xi dnub gravi, u Alla ħares mhux hekk. Alla ħares tagħmel xi dnub qawwi u tibqa' ċert mis-salvazzjoni. Alla jaf x'inhi jagħmel. Alla jaf x'inhi u jaf kif għandu jimxi magħna. It-tielet raġuni, għala nistgħu nitilfuha din l-assigurazzjoni. Meta ngħaddu minn xi tiġriba għall arrieda, meta bħal meta inti qed tiġri tajjeb u xi ħadd joħroġlok saqaħ u titfixkel, tieħu gambetta u tixkana mal-art. U kultant it-tiġrib hekk jiġrilna. Ma nirċievu ebda nota fil-postal fit-18 ta' April tas-sena d-dieħla se tiltaqa' ma' xejn minn da ebda avviż. It-tiġrib jiġi għall-arrieda. U jekk m'intix preparata għalih, Ġesu qalilhom id-disċipli isru jitolbu biex ma titlux fit-tiġrib. Talbu? Le. Għamlu sara, baqgħu viġilanti? Le. X'ġara? Pietru ċaħdu 3 darbi, taqqas biss nduna li ċaħdu. Għat-tielet darba. Meta t-tiġrib jiġi u t-tiġrib jiġi għall-arrieda u jkun qawwi, kapaċi kaxkarna. Kapaċi jixkanana mal-art. Salm 31. Tinnotaw kemm qed indura s-salmi għaliex l-esperjenza kristjana hawnhekk qiegħda. Tajjeb, Salm 31, vers 22 jgħidilna. Għax jiena qed fl-aġla tiegħi jien maqtuh minn quddiem għajnejk. Dana David, illi għadda minn esperjenzi korroħ ta' persekuzzjoni, sawbit joqtlu kemm il-darba, mhix m'għaddiex. Però hawnhekk qed fl-aġla tiegħi, meta qala din, qala forsi kien emozzjonat iżejjed, kien mifxul, u x'qal? Jien maqtuh minn quddiem għajnejk. Il-Alla qallu jien maqtuh minn quddiem għajnejk, m'għadekx tagħti każi. Iżda int smajt leħen it-tħannin tiegħi meta jiena sejjaħtlek għall-għajnuna. Araw, kien hemm żmien meta u tfixkel. Missa qed jerġa' jgawdi dik il-komunjoni u l-ħlewwa ta' xirka ma' Alla. Raġuni oħra illi bija nistgħu nitilfu iċ-ċertezza tas salvazzjoni tagħna meta Alla jaħbi wiċċu minnha. Mhux jien li naħseb li Alla telaqni, Alla ma jabbandonana qatt. Alla ma jitlaqna qatt. Alla kiteb isimna fuq il-pala ta' jdejh. Ġifieri ta' kollu huwa minnu. Issa tħossok kif tħossok. Dak inti tħossu. Għamma jekk tkun is-sema msaħba tant li x-xemx ma tidirx, ma stax ngħid ix-xemx ma għadix teżisti, jien qed nara hekk, ma x-xemx hemmhekk qiegħda. Per meta Alla jaħbi wiċċu minnha. L-esperjenza tal-biża'. L-esperjenza li l-Bibja titkellem dwarha. Psalm 30, vers 7. Jgħid, mulej, bil-pjaċir tiegħek int għamilt lill-muntanja tiegħi tibqa' qawwija. Mela meta Alla kellu pjaċir bih, il-muntanja tiegħu, il-qawwa tiegħu kienet vera soda. Xejn ma kien jistgħu.
Mola bil-pjaċir tiegħek inti għamilt il-muntanja tiegħi tibqa' qawwija. Int ħbejt wiċċek u jien tħawwat. Ma meċa ħażin darba David, Alla oġbu għal finijiet għarfa tiegħu li jaħbi wiċċu minn David. Meta Alla jaħbi wiċċu minna bħal meta il-pjanta fil-qasrija sabiħa għax qiegħda għajn ix-xemx, daħħala ġewwa dik il-pjanta tibda titbiel għax m'għandix in-nutriment illi għandha bżonn. Meta Alla jaħbi wiċċu minna. David ikompli jgħid hawnhekk fis-sfin int bdilt lill-vistu tiegħi, int neħħejt minn fuq ix-xkora tiegħi u ħażimtni bil-ferħ. Ara daqsxejn. Qabel Alla ħajba wiċċu minnu missa il-vistu tiegħu Alla reġa' bidilulu fil-ferħ. Alla jaf kif għandu jitratta magħna emnu għadi l-aħwa. Personalment. Mhux kollha l-istess, personalment. Jaf kif għandu jitratta miegħek, jaf kif għandu jitratta miegħek skont il-każ. Aħna membri fil-familja tiegħu, mhux reġistru ta' ismijiet jew ta' numri kif ninsabu fuq ir-reġistru elettorali. Alla jafna personalment u jaf x'għandu jtina, x'għandu jċedilna, jaf id-dħul u l-ħruġ tagħna mill-bogħod. U allura Alla ma fitxuwiex din bħalma l-Alla nitolbu la ddaħħalniex fit-tiġrib. Għax nafu kemm aħna dgħajfa fina nfusna. U ħadd minnu f'sensieħ ma jixtieq li Alla jaħbi l-wiċċ tiegħu minnu. Ħanajdu li tiġrilna din skont l-erf misterjuż tagħna. Jew ħanajdu li forsi traskurajna il-mixja tagħna u allura fejn qabel konna ċerti issa ma tantx għadna ċerti jew m'għadniex ċerti. U allura għaddejjin minn daqsxejn tħarbit. Xorta waħda, il-Kristjan ġenwin jibqa' f'dik il-ħajja tal-fidi. Ġifi xi ftit jew wisq jibqa' bil-fiduċja tiegħu f'Sidna Ġesu Kristu. So kam darba li l-xibri għalilhom għalfejn bżajtu. Jan nies ta' fidi ġkejkna. Għadhom nies ta' fidi ġkejkna. Ma kellhom fidi. Dik l-importanti. Il-Kristjan jibqa' jafda f'Alla, jibqa' jħares leħ, jibqa' b'dik l-imħabba tiegħu lejn Kristu, lejn id-disċipli tiegħu, jibqa' b'dik is-sinċerità tal-qalb u dik il-kuxjenza illi irid jagħmel id-dmir spiritwali tiegħu. Kemm qed jirnexxielu forsi hija storja oħra. Imma l-qalb tiegħu hemm ġedda. Il-qalb tiegħu hija rinnovata. U allura forsi mhux qed jagħti dik il-prestazzjoni, dik il-performance ngħidulek qawwija kif għandha tkun. Ma l-Kristjan jibqa' Kristjan. Jitlef il-barka taċ-ċertezza tiegħu, però il-Kristjan jibqa' Kristjan. U jekk jaraf kif għandu jkun, jekk jaraf iħaddem il-mezzi tal-grazzja, kapaċi iva Alla jerġa' jagħtih dik iċ-ċertezza li huwa darba kellu. Ġa nsemmilkom każ ieħor mis-Salmi, Salm 42, vers 5 jgħid: għaliex int mifnija ruħ tiegħi, għaliex int hekk imħawda ġewwa fija. Aqra s-Salm kollu tara dar-raġel kien hemm żmien meta kien imur lejn Ġerusalemm, ċelebrazzjoni u festa u f'ġema ferrieħa u hawnhekk b'mod nostalġiku qed jiftakar f'dak iż-żminijiet ta' ferħ. Imissa għaliex int mifnija ruħ tiegħi, għaliex int hekk imħawda ġewwa fija. Issa qiegħed low, qiegħed baxx. Fatti iwieġeb il-mistoqsija tiegħu jgħid it-tama f'Alla għax jien nibqa' nfaħru u s-salvazzjoni tiegħi u Alla tiegħi. Għadha xejn. Kristjan illi m'għadux fil-quċċata bħalma kien darba. Issa qiegħed fil-widien. Però xorta waħda jgħid il-qalbu ibqa' faħru lil Alla.
ibqa' faħru. It-tama falla għax jien nibqa' nfaħru u s-salvazzjoni tiegħi. Vers 9 jgħid ngħid il-Alla l-blata tiegħi għaliex insejtni, għaliex jien imlibbes l-iswed minħabba l-moħqrija tal-għadu tiegħi. Jarġi jgħid għaliex tek imħawda ġew fija, it-tama falla. Il-Kristjan jibqa' miexi f'dik it-triq id-dejqa. Jibqa'. Però jeħtieġ nifhmu illi hemm gradijiet, hemm livelli differenti ta' maturità. Alla jrida nkunu fl-ogħla livell. U l-ogħla livell huwa meta inti ċert minn int, ċert mill-wedi Alla, ċert li għandek il-maħfra u Alla mhux se jirtira dik il-maħfra minn għandek, u allura taf illi minn din il-ħajja hija l-bidu ta' ħajja eterna fil-preżenza t'Alla. Bħalissa qegħdin fil-ġlieda kontra il-passjonijiet tal-ġisem, kontra l-pressjonijiet tad-dinja, kontra l-għadu tagħna x-xitan. Però eventwalment nafu li aħna aktar mir-rebbieħa permezz ta' dak li ħabna. Il-kapitlu li rat oħtna dal-għodu l-ewwel Ġwanna 5 infatti, rajnieh, forsi ndunajtu, kemm huwa kapitlu sinfonija sieħa, gran finali ta' ċelebrazzjoni li l-Kristjan jaf. Il-Kristjan jaf. Nafu li aħna Alla u d-dinja kollha tinsab fil-ħażen. Nafu li l-bent Alla ġie u tagħna d-dem biex narfu li dak li hu veru u aħna f'dak li hu veru f'ibnu Ġesu Kristu. Dan huwa Alla veru u l-ħajja ta' dejjem. Jekk aħna f'ibnu permezz tal-fidi, għandna l-ħajja eterna. Ġwanni hawnhekk qiegħed jgħid illi il-Kristjan ma jafx it-tweġibiet kollha, però jaf biżżejjed. ċert minn diversi affarijiet li bihom jista' jiġri it-tiġrija tal-fidi, jista' iservi lil Alla mingħajr ma jiddubitaħ. U bekk il-Kristjan li jaf fejn hu hija l-aqwa garanzija biex minn dak il-Kristjan jagħti l-aqwa u l-ibprem servizz kif għandu jkun lil Alla u Salvatur tiegħu, Sidna Ġesu Kristu. Amen. Amen. Saved a wretch like me. I was lost, but now I'm found. Was blind, but now